Faklukom dal-waqt magħna Dr. Adrian Delija, il-kap tal-Oppożizzjoni. Mela, ħankomplu, mela, irġiel, ġudi, irġiel. Irġiel, x'inhi l-irġiel? Għax int dejtajt l-irġiel ukoll. Għax semmejt l-irġiel. L-irġiel hija u irġiel abbużati wkoll, għax bħalma tiena. Avolja ġejt imsawta mir-raġel tiegħi, imma mir-raġel tiegħi, mill-eks raġel tiegħi. Ma jfissix inti ħażin u dak ħażin, għaw anki rġiel abbużati, għandna nitkellmu għat-tnejn, iva u nisa iktar. Orajt, jien minn du tkellem. L-ebda raġel ma qatel biex ngħidu kollox. Fejn taf jien ngħidlek li nqatlu. Le, ma nimma hi r-riżultat. Ma jkunux jidhru, nqatlu minn dawn. L-abbuż m'għandu jkollha fuq nisa għax fuq irġiel. Mhux ovvja, mhux ovvja. Imma jistħu. Il-vjolenza hija ħażina dejjem. Issa, però ovvjament. Minu iktar debboli anka fiżikament li għal-mara, iktar hemm ċans tiġi abbużata hi milli li jiġi abbużat raġel. Però irġiel abbużati imsawta, abbużati verbalment hawn ukoll. Jiġifieri ejja ma ngħidux lin-nisa biss, però li qegħdinhaw għan-nisa minħabba l-fatt. One, għadhok hemm ġara dal-traġedja terribbli. Tieni nett. In-nisa huma dawk l-iktar li batu. In-nisa huma l-iktar dawk li għaddew minn ħafna diskriminazzjoni. In-nisa huma dawk minħabba il-dipendenza ekonomika li batow. In-nisa huma dawk li minħabba li huma iktar fragili li ġew imsawta iktar. U anka minħabba l-kultura li r-raġel huwa li kien suppost. Inti tgħid magħhom li tal-irġiel. Kont qed nitkellem ma' PJ ftit ilu. Musa nsemmi. Jekk joġobkom. Musa nsemmi dettalji ma. Propju xifti ġimgħat ilu jiġi raġel il-klinik tiegħi. Fih sitt piedi u nofs dan ir-raġel. U b'marka indubbjament viżibbli ġifieri. U meta saqsejtu x'ġi jagħmel għandi qed jgħidli li huwa msawwat mill-mara tiegħu. Din għamlitlu dannu irreparabbli f'ġismu dil-mara bid-daqqiet li tagħtu. U laqqas biss kellu ġifieri daħal l-isptar kien operat. U laqqas biss kellu l-gazz imur jirrapporta lill-pulizija li dak kien swat mingħand il-mara tiegħu. Ħafna rġiel jistħu, ħafna rġiel is-sens tar-ġulija tagħhom kif kulturalment hija mibnija mis-soċjetà tagħna ma tihomx illi jmorru jitolbu l-għajnuna għax ġew imsawta, għax jistħu. Jistħu jgħidu li l-mara sawtithom, speċjalment fil-kuntest kulturali li qed ngħixu. Issa, skuża naħseb li raġel għax jien meta jsaw biex jaħbi l-black eye li kien qed tagħmilu jitput foundation. Jagħmlu kollox jagħmlu biex jgħattu. Bidda għala ġifieri. Da mhux każ komuni, ġifieri ma nintaqax ma dal-każi kuljum, jew kull ġimgħa jew kull xahar. Dak li għandu bżonn ġenfasizzat li mhix xi ħaġa komuni. Però l-iktar ħaġa komuni li nintaqa' magħha ta' kuljum jekk mhux darbtej u tlieta kuljum hija l-abbuż verbali. Il għaliex l-abbuż verbali ma ninsawx li huwa abbuż ukoll. X'hekk ħa nitkellmu fuq il-vjolenza domestika, in-nisa stess jgħidu li aħjar itinidaqqa milli jgħidli xi ħaġa bil-sienu għax iktar iweġġa'. L-irġiel l-istess iħossu t-tbatija ħafna rġiel jitilfu self-esteem l-istess sintomi li bdejna nitkellmu hawnhekk. Propju għax il-mara l-ħin kollu taqlalhom u taqlalhom u taqlalhom u taqlalhom. Ħażin ukoll. Kieku ħażin. Kien hawn nisa li jaslu biex jgħidu r-raġel tagħhom. Illi anke l-parti tagħhom mhux tajba biżejjed, dik vjolenza oħra. Ġifieri biex ma ndejqux l-idea ta' vjolenza biss fuq. Fuq l-abbuż fiżiku, hemm ħafna b'dik. Malaj malaj ra sekonda nagħlu. L-aggressur m'hemmx ġustifikazzjoni għal xejn. L-aggressur dak li qed jisħawad mara jew raġel. Da, mhux ukoll nistgħu nagħtu ħajnuna. Kolett joffru, l-appoġġ joffru l-ħajnuna. Ġifieri qed jarawna l-irġiel jew in-nisa li jsawtu. Qabel maż-żewweġ ommu tinduna pereżempju li da jkun anke iħebba l-ommu. Ma t-mux għallajnuna wara, meta jaqret il-mara, jew joqtola. U laqqas l-arum saħħa, u laqqas l-arum saħħa. Prevenzjoni li għattaqt. Il-prevenzjoni t issir mill-bidu, minn xkunitna, mill-edukazzjoni. Però iva, jina nemmen ukoll li għandhom bżonn lajnuna, imma illi wieħed irid jikkonoxxi illi hu huwa fil-żball, illi hu għandu bżonn lajnuna. Għax jekk da mhux se jirrikonoxxi li għandu bżonn lajnuna. Jien naħseb li l-għajnuna li kollhom bżonn hija li l-irġiel kollhom bżonn jitalmu u ngħinuhom jitalmu kif jesprimu lilhom infushom b'mod mhux vjolenti, b'mod paċifiku, b'mod kostruttiv, mhux b'mod distruttiv.
U l-nisa għal-mum jiproteġu l-lum infusom. Dawn huma żewġ elementi fundamentali fit-trattament u fir-recovery ta' familja bil-violenza. Tista' tkun aggressiv. Li min kellu missieru jsawwat il-lommu jitendi biex ikun ukoll jitendi qed ngħid biex jisawwat lil-martu. Però wkoll nara li min meta jkollok nisa li missierhom kien jisawwat il-lom huma qishom it-tendenza hija li li jissokkombu iktar. Joqogħdu iktar. Joqogħdu iktar. Jgħidu ħaqni kważi. Nispeċi joqogħdu iktar għalija milli xi ħadd li fitħu li hija ħaġa aliena. Lara li xi jinkwetani. Jinkwetani naqra għaliex jiena dejjem nemmen illi għal min qed ikun violenti hawnhekk qed ngħidlek hija għażla. Orajt jiena għax missieri forsi kien alkoholik ma jfissirx li jiena ħanibda nixrob. Allura hija l-għażla tiegħi. Jiena għandi anzi nkun li qed nirrikonoxxi li dak li qed jagħmel missieri huwa ħażin. Allura qatt ma nista' niġġustifika għaliex missieri kien jagħmel hekk. Realtà, int ma tifel, illi kien jgħid, li ma qasir itnemmen, illi lu ġimgħa tgħid moħħ biġol gwarda robba. Tistix tgħidli li dak huwa bħatfall tagħna ta' dak. Dak ara min xi ħadd dej dak it-tifel ta'. Irridu, irridu nagħtu każu. Sena. Missieru jisawat l-ommu, tkellimt ma' wieħed ta' 22 sena. U missieru jisawat lilu wkoll. Isma' l-aggressur jista' jista' ma jibqax violenti. Definitely, Pep, żgur ċert minnha. Tista' ma tibqax violenti. Isim għawa dina x'għax taw tieħu. Għax hemm l-element li qalet Lara illi hemm l-għażla. U meta tiġi konxju u titgħallem li hemm alternattivi oħra kif inti tista' tesprimi s-sentimenti tiegħek u lek innifsek. Dawk tista' tippratikhom, tista' titgħallimhom u tista' temminhom imbagħad. Nirringrazzjakom talli kontu magħna, ħafna ningrazzjakom. Grazzi tax-xogħol li tagħmel b'mod partikolari lil Judy u lil Ruth, irid ngħidilkom grazzi. U rrid ngħidilkom ukoll illi daw it-tnejn minkejja li għaddew minn daswat kollu, irnexxew. Irnexxew hawn qegħdin quddiemna. Tajjeb. Ruth hija businesswoman internazzjonali llum il-ġurnata. Inkredibbli ġifieri. Għaliex issa bittem, mhux issa, bittemmen fih. Kissirni u raġel ir-raġel ħajjita. U jiena nibża nafdan ir-ġiel issa da sek bżan nibża minnu. Ok. Fajt marita, fajt l-irġiel nibża minnu. Naħseb li kollha. Ej, ma inti. Istess qalet tal-ewwel mhux kollha. Le, ma jien nibża li ħanarġa' nsib raġel bħalu, allura aħjar waħdi. Għandija u libera. Libera tajba daħra. Tista' tagħmel subscribe fuq iċ-channel ta' Xarabank biex tara ħafna aktar videos tajbin bħal dawk. Ma tistax ma tagħmel subscribe. Tista' tagħmel lilna like fuq dan il-video. Ma tistax tagħmel lilna dislike.